tal-li tħaltu segwu din it-taħdita tal-proġett Tradizzjoni Orali tad-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti tal-Università ta' Malta. Illum għandna magħna lil Kita Tart li se jkellimna dwar qatt ta' espressjonijiet li jingħadu fil-futbol. Kita Tart huwa għallim tal-Malti tas-sekondarja, arrej tal-provi u awtur ta' żewġ kotba ta' Pallun Pinġut u bħalissa huwa wkoll il-President tal-Għaqda. Grazzi ħafna. U proset tax-xogħol ukoll qed tagħmlu biex tippromovu tradizzjoni orali. Illum ħanieħdu ftit minuti biex nitkellmu ftit fuq l-espressjonijiet tal-futbol u li ħankunu qegħdin nagħmlu huwa li se naraw daqsxejn dawn l-espressjonijiet kif jistgħu jintużaw fil-lingwa, meta nużawhom anke bejnietna waqt xi logħba futbol, jew anke nagħtu naqra ħarsa lejn l-espressjonijiet b'mod lingwistiku. Matul din il-preżentazzjoni, l-ewwel ħaġa ħanaraw naqra varjetà ta' dawn l-espressjonijiet. Ħanaraw xi espressjonijiet li jintużaw f'din il-logħba tal-ballun, logħba tant popolari, u se nkun qiegħed nibbaża dawn l-espressjonijiet fuq l-istudju li għamilt f'dawn l-aħħar 10 snin fuq id-dizzjonarju Ballun Pinġut. Se naraw daqsxejn xi kliem għandu jitħalla barra f'din il-ġabra u kemm jista' jkun x'għandna nevitaw meta nużaw l-espressjonijiet marbuta mal-futbol. Barra minn hekk se naraw ukoll f'din il-preżentazzjoni il-lingwaġġ figurattiv u anke l-lingwaġġ tekniku ta' dawn l-espressjonijiet tal-futbol. U kif l-Ingliż u kif it-Taljan ukoll jinfluwenzaw dawn l-espressjonijiet. Barra minn hekk la semmejna l-lingwaġġ figurattiv ma nistgħux ma nsemmux ukoll il-lingwaġġ metaforiku. U ħanaraw metafora partikolari, il-metafora tal-gwerra li tidher f'ħafna mill-espressjonijiet tal-futbol. Barra minn hekk ukoll se naraw kif il-lingwaġġ tal-futbol jinfluwenza il-lingwaġġ tagħna ta' meta nitkellmu fit-taħdid tagħna ta' kuljum. Pereżempju, fil-lingwaġġ politiku, fil-lingwaġġ edukattiv, fil-lingwaġġ li nużaw anke fuq it-televiżjoni, u insomma, oqsma oħra tal-ħajja fejn il-lingwaġġ tal-futbol iħalli it-timbru tiegħu. Barra minn hekk se naraw ukoll kif il-Malti jinqeda bil-prinċipju tal-ekonomija semantika, jiġifieri jaqbad kelma u dik il-kelma fil-lingwaġġ sportiv jipprova jtija dik il-laqta differenti, dik il-laqta speċifika biex tkun differenti mill-mod ta' kif nużawha kuljum. Dik imbagħad narawha lejn l-aħħar tal-preżentazzjoni. Barra minn hekk lejn l-aħħar ħanifukaw fuq l-espressjonijiet li nużaw biex ninku lil xulxin, ħanaraw ukoll xi espressjonijiet li jintużaw b'mod lokali, għandhom dik il-laqta lokali, u fl-aħħar nagħlqu ftit b'espressjonijiet oħra mill-lingwaġġ tal-futbol li huma tematizzati u naqbdu ftit l-espressjonijiet bħal marbuta mal-plejer, mal-goal, mal-ħidma, mal-corner, u naraw ftit li huma dawk l-espressjonijiet. Mela qabel xejn, reġistru. X'inhu huwa reġistru? Tajjeb li nkunu nafu li kull min jiġbor l-espressjonijiet marbuta ma' qasam partikolari ikun qiegħed iħaddem il-qasam tal-lessikografija. Jiġifieri jkun qiegħed jiġbor il-kliem u fl-aħħar mill-aħħar jagħmel din il-ġabra illi tant hija bżonn juża fil-lingwa. Pereżempju, jekk nieħdu l-qasam legali, jew il-qasam tal-piroteknika, jew ir-reġistru tal-ikel, reġistru kulinarju, naraw kif anke dawn għandhom l-espressjonijiet tagħhom. U fil-fatt f'Ballun Pinġut jiena li għamilt huwa li ġbart l-espressjonijiet marbuta mal-futbol. U dik kienet mixja illi ħadet ftit ta' żmien. Fil-fatt bdiet aktar minn 10 snin ilu meta l-ewwel ħdimt fuq it-teżi tal-baċellerat u mbagħad mill-teżi tal-baċellerat żviluppajta fuq wieħed mill-kotba illi ħriġt li huwa Ballun Pinġut fl-2012 illi għandu ġabra ta' madwar 930 espressjoni. Fl-2014 mbagħad żidt dawn l-espressjonijiet li t-total tagħhom huwa ta' 1400 espressjoni. Qabel nibdew, x'inhu huwa lan ta' kull reġistru? Qabel xejn tajjeb illi kull min huwa interessat illi jiġbor dawn l-espressjonijiet ta' qasam partikolari ikun qed jirrealizza li qed jagħmel ġid lil Malti għaliex ikun qed jiġbor l-espressjonijiet ta' oqsma differenti. Barra minn hekk, dawn l-espressjonijiet jgħinu
lil nies partikolari li qed jaħdmu fis-settur jew fil-qasam tagħhom. Pereżempju, meta konna ħriġna l-ewwel ktieb u anka t-tieni ktieb, konna ħdimna ħafna mal-aqda ġurnalisti tal-isport fejn jgħidulek buċċa minn quddiem li ktieb bħal dan jgħin ħafna lilna fil-kummentarju, fil-reġistru illi jużaw fix-xogħol tagħhom. U għaldaqstant kull min jiġbor qasam partikolari jkun qed jgħin lil-lingwa tkompli tiffjorixxi. Fil-fatt ikunu qed jagħnu lill-lingwa tagħna u ħaġa oħra nemmen illi dawn l-espressjonijiet jgħinu wkoll fil-ġabra tad-dizzjonarji. X'qed nifhem b'dan kollu? Meta qed ngħid illi jgħinu lid-dizzjonarji, inkun qed ngħid illi it-tifsir speċifiku fil-futbol pereżempju mhux dejjem jingħata importanza fid-dizzjonarji tagħna. Pereżempju jekk nieħdu il-kelma ankra, jekk tfittixha pereżempju f'Akwilina, se ssib illi jgħidlek ankra hija dak l-oġġett tal-metall forma ta' ganċ illi jintuża pereżempju biex titfgħu f'qiegħ il-baħar. Mentri ma jagħtilek l-ebda espressjoni li għandha x'taqsam mal-futbol. Għaliex fil-fatt kull min huwa ntis l-isport jaf illi ankra huwa dak il-plejer li jilgħab quddiem id-difiża biex jilqa' l-attakki biex ikissirhom, pereżempju. Għaldaqstant nemmen illi kull reġistru speċifiku għandu jgħin biex l-dizzjonarji tagħna jkomplitihom dan it-tifsir aktar speċifiku. Ħanibdew billi jinħarsu u nagħtu toma ħafifa lejn xi tfisser meta ngħidu espressjoni marbuta mal-futbol. Jekk inħarsu lejn iż-żewġ eżempji li għandna hawnhekk għandna gowl tal-istampi u ħakk mal-lasta. Gowl tal-istampi huwa dak il-gowl hekk spettakulari li meta plejer jiskurja ħajibqa' jiftakru żgur għaliex ikun gowl sabiħ ħafna. Ħakk mal-lasta huwa dak il-ballun li jgħaddi biżbrix mal-lasta jew kważi kważi jħok magħha. Għalhekk għandek l-idea tal-ħakk hux veru għaliex tant kemm kien viċin li jiskurja illi litteralment il-ballun ħabat mal-lasta. Żewġ espressjonijiet oħra li nistgħu nsemmu huwa ħaraq xutt u intelaq. L-idea ta' ħaraq fil-futbol, meta jgħidlek xi ħadd ħaraq xutt, ikun xi ħadd li jixxutja b'saħħtu ħafna. Waqt li xi ħadd li jintelaq mhuwiex dak ix-xi ħadd li mar jistrieħ fis-sodda jew fuq is-sufan, imma xi ħadd li intelaq huwa dak il-plejer li jipprova jinganna lir-referi biex jipprova jieħu xi fawl jew xi penalty fil-kaxxa u jkun qiegħed iqarraq bl-avversarju anka bir-referi. Għandu riflessi tajbin tintuża l-goaler di li jkollu dawk ir-riflessi ġifieri jkun kapaċi immatta ridu biex jilqa' l-blalen li jkunu ġejjin lejh. Ħafna drabi di tintuża meta l-ballun ikun litteralment viċin il-goaler, ġifieri ma jkunx hemm dik id-distanza, imma id-distanza tkun litteralment qasira. Qata l-ballun mill-art. Tintuża meta plejer ma jagħtix tqassima jew ballun fil-baxx, imma ikun litteralment qiegħed jaqtaw mill-art, ġifieri jkun qed jollih. Allura jekk ngħidlek aqtaw il-ballun, inkun qed ngħidlek ollih, għandlu. Espressjonijiet oħra, tidwira di vera sabiħa, toġobni ħafna, tidwira tintuża meta jkollok dak it-tim illi jiskurjalek għall-argument 6 goals jew 7 goals favur. U hemmhekk ngħidu illi jkun ala pereżempju, jekk ikun sofrihom dejjem, ikun ala 6 u tidwira. Literalment imbagħad nassoċjawha ma' numru. Mhux ma tintużax waħedha ngħidlek tajnihom tidwira tajba, hawn min juża imma iktar popolari meta tintuża b'xi numru qabilha. Pereżempju, lajna 7 u tidwira. Normalment ma tkunx lajt 2 u tidwira, għaliex 2 ma tkunx lajt ħafna goals. Allura tidwira għandek l-idea li tkun iddominat għal kollox. Espressjoni oħra interessanti hija li jilgħab biż-żewġ saqajn. Niftakar anke jiena meta kont nilgħab il-futbol, il-coach kien iħarriġna biex inqassmu kemm bil-leminija u kemm bix-xellugija. Allura dak il-plejer li jilgħab biż-żewġ saqajn huwa dak il-plejer li ma jiddejjaqx jużhom it-tnejn li huma. Kemm il-leminija u kif ukoll is-sieq tax-xellug. Nagħlqu bl-aħħar ftit espressjonijiet għalissa qabel ngħaddu għal affarijiet oħra aktar analitiċi. Plejer ħafif u bil-bibien magħluqa. Plejer ħafif huwa dak il-plejer illi l-oppost tiegħu ngħidu mhuwiex tqil, jiġifieri jkun hekk ġejja minn ħeffa, mhux veru, ħafif ġejja minn ħeffa, mela jkun kapaċi jdur mal-avversarji mingħajr tbatija, jkun ħafif, jiġifieri ma jiddejjaqx juża il-veloċità tiegħu.
Waqt li bil-bibien magħluqa hija dik l-espressjoni li reġgħet ħadet ħafna l-ħajja fi żmien il-pandemija. Kemm f'Malta u anke barra minn Malta, meta saħansitra l-grounds kienu qegħdin ikunu magħluqin u ma tagħtix l-opportunità lil partitarji jidħlu u jaraw il-logħba. Għaldaqstant, bil-bibien magħluqa tintuża meta l-partitarji ma jkollhomx aċċess għad-dħul tal-ground minħabba mart, minħabba problemi ta' sigurtà jew dixxilpina imposta fuqhom. Logħba taħraq, logħba kbira, logħba li tkun mistennija bħalma kellna dal-weekend bejn l-Inter u l-Milan, pereżempju, bejn żewġ timijiet tajbin. Għandek l-asta u ġewwa meta l-ballun jaħbatlek mal-asta u jidħol. Waqt li jekk imurlek barra ngħidu l-asta u barra. Xi espressjonijiet oħra li forsi nistgħu nsemmuhom fuq qabel nkomplu din il-ħarsa lejn l-espressjonijiet li għandna fil-reġistru tal-futbol huma barmu għal ġewwa meta jkun hemm dik it-tidwira u xek meta jagħti l-falz u tara il-ballun idur fl-arja. Għandek bidla tattika li tintuża meta l-coach ibiddillek plejer biex jipprova jinfluwenzalek il-logħba, ngħidu aħna jaqlalek difensur biex idaħħallek attakkant. Dik hija bidla tattika. Daħal ar-raġel li tintuża meta ikun hemm plejer li jidħollok għall-ballun, imma minflok jidħol għall-ballun, jidħol litteralment għal saqajn il-plejer, kważi biex iweġġaw. Dawar ir-riżultat li tintuża meta tim jirnexxielu jaqleb ir-riżultat favorih, ngħidu aħna minn wieħed b'xejn minn taħt jirnexxielu fit-tieni taqsima jirbaħ il-logħba 3-1. Fetaħ il-logħb tintuża meta minn naħa għall-oħra tal-ground plejer jaqleb il-ballun, ġifieri min-naħa tal-lemin jiftaħ il-logħb in-naħa l-oħra tal-ground. Fittex il-fawl li tintuża dak il-plejer makak, dak il-plejer biħżonija illi jipprova mhux letteralment iqarraq ta' bir-referi għaliex jista' jkun li jqarraq bir-referi, imma jista' jkun li qed ifittex il-fawl, jiġifieri jfittex il-kuntatt tal-avversarju, ġifieri jidaħħal pereżempju siequ quddiem l-avversarju biex il-plejer oppost iwaqqaw u jirbaħ il-fawl. Ġab ir-riżultat tintuża meta tim jirnexxielu jġib riżultat favorih, pereżempju jekk għalih wieħed b'wieħed huwa riżultat pożittiv għaliex qed jilgħab ma' tim li huwa aktar ikkwotat minnu, dak ikun ġab ir-riżultat. Mentri tim iktar ikkwotat ikun ġab ir-riżultat meta jispiċċa jirbaħ il-logħba. Gowl regolari huwa gowl li jott li ma jkunx imħassar, gowl ta' konsolazzjoni huwa dak il-gowl li jiġi skurjat lejn l-aħħar tal-partita li ma jservi għall-ebda influenza fuq il-logħba. Xi ħadd li jgħaddi mal-linja u dak il-plejer li jaqbes plejer u jibqa' jiġri mal-linja il-leminija jew ix-xellugija. Għala ix-xut tintuża l dak il-plejer li jimblokka il-ballun biex ma jasalx f'direzzjoni fejn ikun jixtieq l-attakkant. Xi ħadd li jaħdem għat-tim huwa xi ħadd illi jaqassam, xi ħadd illi jiġri, xi ħadd li jistinka, illi ma jagħmilx għal zaqqu kif ngħidu bil-Malti u x'hekk. Xi ħadd illi jaħdem litteralment għall kollettività tat-tim. Ħarba id-difiża tintuża meta plejer jirnexxielu jaqqada, jirnexxielu jaqbes lid-difensuri u litteralment ikun ħarbata, ikun ġaba fix-xejn. Ħareġ għar-rebħa meta tim fl-ewwel minuti tal-partita jipprova jfittex il-gowl biex jirbaħ. Killuhom tintuża għal dak it-tim li jkun iddomina lill-avversarju, waqt li lapa l-rasu huwa dak il-plejer illi jaqqada u ma jqassamx meta jkun hemm bżonn. Iktar ikun qed ifittex qisu l-glorja personali aktar milli jkun qed ifittex il-kollettività u l-ispirtu ta' tim. Xi tħalla barra f'dan id-dizzjonarju tal-futbol. Qabel xejn, tajjeb li nkunu nafu li għandna ħafna kliem bħal player, bħal foul, bħal goal u corner. Jiena li għamilt ma qatx niġbor dawn l-espressjonijiet biss. Jiġifieri m'intix ħassib entrata fil-ġabra tal-futbol bil-kelma player, jew bil-kelma sempliċi goal, jew bil-kelma sempliċi foul. Imma rbattom aktar ma' espressjonijiet. Jiġifieri, jekk nistgħu nieħdu idea jara, jekk ngħidlek nieħdu l-idea tal-plejer, ħassib l-espressjoni plejer dubjus, illi huwa dak il-plejer illi ma jkunx jaf jekk hux ħajjilab jew le minħabba
li forsi jkollu xi injury, forsi jkun imweġġa, allura il-coach jkun għadu sal-aħħar minuta ma jafx u x'ħajjilabu jew le. L-istess ħaġa plejer tekniku huwa dak il-plejer illi kapaċi joħloq ħafna tim, huwa dak il-plejer kreattiv, huwa dak il-plejer illi jkun kapaċi joħloq xi azzjoni. Għaldaqstant din il-ġabra kif kont qed ngħid ħansibu aktar enfasi fuq l-espressjonijiet aktar milli fuq il-terminu komuni. L-istess ħaġa jekk nieħdu il-fawlu, ħansibu fawl minn wara jew fawl tattiku. Fawl minn wara huwa dak il-fawl li jagħmel plejer literalment minn wara l-avversarju, jkun fawl daqsxejn perikolus. Waqt li fawl tattiku huwa meta jkun hemm plejer li jwaqqaf il-lob għax ikun qed jixomm illi ġej xi attakk li jista' isarraf f'gowl. Allura anke sempliċiment ġibda mill-flokk f'nofs il-ground meta jafu li jistgħu jaslu faċilment lejn l-asta għax ikunu nqabdu hekk f'xi kontrattakk, dak ngħidulu fawl tattiku. Bl-istess mod għandna l-espressjonijiet marbuta mal-gowl, il-gowl tal-bandiera jew il-gowl tal-istampi kif semmejna l-ewwel. L-istess ħaġa l-corner għandek corner qasir u corner dirett. Fost l-oħrajn il-corner qasir huwa dak il-corner li jintlab viċin mingħajr ma jintlab il-qudiem u hekk. Mela jilabuh bejniethom, iqassmuh bejniethom biex joħolqu azzjoni ta' gowl. Waqt li corner dirett mbagħad huwa dak il-corner li jintlab minn fejn jingħata l-corner u hekk. U jingħata dirett, jiġifieri jingħata fil-kaxxa il-kbira jew fil-kaxxa iż-żgħira. Barra minn hekk, pruvajt nevita dawk l-espressjonijiet illi ġejjin mill-Ingliż jew mit-Taljan. Imma li għalihom diġà għandna espressjoni li taqdina. Ħanatu xi eżempji minnhom daw, ma jfissirx li eliminajt il-kliem li ġej mill-Ingliż u mit-Taljan, ma rridx niftihem b'dan il-mod. Pereżempju jekk għandna l-espressjoni ara lab b'raġel aktar, ma nkludejtx l-espressjoni illi ġieli tismaħħa użata labu b'superjorità numerika. Dik provajt nevita. Issa, għaw min jgħidlek din hija dibattibbli għaliex tingħad, imma provajt nevita kemm jista' ħalli nagħtu aktar l-idea li l-Malti jaqdina. U mhux li noqgħod indur fuq it-Taljan jew fuq l-Ingliż għal kull ħaġa ta' xejn. U barra minn hekk evitajt espressjonijiet li jżarżru fil-widna. Ħafna drabi meta nisimgħuhom dawn ngħidu mill-ewwel nindunaw ngħidu din mhix espressjoni li faċilment indaħluha, ejja ninqdew b'espressjoni oħra. Però tajjeb li nieħdu daqsxejn eżempji tagħhom daw ħalli nkunu nafu daqsxejn mod prattiku fuq xiex qegħdin nitkellmu. Jiena l-fatt li kont nitrenja l-futbol, il-fatt li kont nitħarreġ il-futbol, dawn smajthom kemm il-darba, imma mhux dejjem hija tajba u jekk smajt l-argument immuvja l-ballun, ejja nippruvaw ma ngħidux ara mela la smajta tingħat mela ħandaħħalha mill-ewwel. Dan huwa suġġett jaħraq, huwa suġġett dibattibbli, imma nippruvaw kemm jista' jkun ma ninqdewx b'dak li ngħidulu las lingwistiku, jiġifieri jekk hemm kelma li taqdina tajjeb u li hija ħafna mifruxa fuq fomm il-poplu nużaw lilha. Jekk għandek iċċaqlaq għall-ballun jew tħarrek għall-ballun, nippruvaw nużaw lilha milli ndaħlu kelma bla bżonn. L-istess ħaġa jekk ngħidlek iċċejsja l-logħba u jekk nista' nuża ġera wara r-riżultat nuża lilha. U għaldaqstant tara dawk l-espressjonijiet li għandhom dik l-asteriska fuq quddiem jiena ma nkludejthomx. Id-dribilja tiġi f'bejħaltejn x'ħataqbad tagħmel għaliex id-dribilja law, id-dribilja lem kull darba tismagħha, speċjalment ma' tfal iż-żgħar. Imma ejja nippruvaw inżommu l-kliem tagħna ħaj jekk għandi aqada, ejja ma niddejqux nużawha, speċjalment bejnietna wara kollox jekk tmur anka jekk tmur issaqsi in-nies illi kienu jitkellmu l-Malti li anka ma kinux ta' skola, kienu jgħidulek aqada mhux id-dribilja. L-istess ħaġa ipproteġa l-ballun nippruvaw nużawha minflok ixxildja il-ballun. Ixxildja fil-kuntest ta' meta l-ballun ikun sejjer barra u il-plejer ikun qed jiddefendi il-ballun ara. L-istess ħaġa kif ħarġet li naturali flok ipproteġa l-ballun użajt iddefenda il-ballun jew ħallih sejjer barra. Ippassja u qassa, mhux hekk għandek qassa mija ħafna aktar popolari u ippassja ma nkludejtix. Bl-istess raġunament għandi qatal ġewwa minflok ikkatja l-ġewwa niżżel fuq sidru to stop the ball ara to chest the ball għandek niżżel fuq sidru mela m'għandix għalfejn indur fuq iċ-ċestja l-ballun.
Labu b'raġel anqas semmejna waħda simili tagħha l-ewwel, jew il-famuża tal-home u away. Labu home, labu away. Tismaħa ħafna. Imma dik evitajta għax naf li għandna l-espressjonijiet sbieħ labu f'darhom jew barra minn darhom. Però, kif diġà antiċipajt, ma jfissirx li għaliex dawn l-espressjonijiet bħal immuvja u iċċestja ma nużomx, mela il-klim kollu li ġej mill-Ingliż jew li ġej mit-Taljan għandna inħalluh barra. Fil-fatt, klim tekniku bil-Malti kif anka jiġbdulna l-attenzjoni Karl Scicluna u Marika Barbara fit-teżi tagħhom tal-lingwaġġ taż-żgħażagħ jgħidulna ċaru tont illi dak il-lingwaġġ li huwa speċifiku, dak il-lingwaġġ li għandu x'jaqsam mal-isport u li huwa tekniku, ħafna minnu ġej mill-Ingliż u mit-Taljan. Mela ma nistgħux nevitawh, ma nistax jiena ngħid ara ħankun kif kienu jirraġunaw il-puristi fi żmienna. Ngħidu mela le la diġejja mill-Ingliż nipprova ma ndaħħalix u nirrikorri għal kelma semitika. Għaliex wara kollox kif nafu l-Malti huwa l-sin imħallatu. Mela jekk għandi bżonna dik il-kelma, mela ħandaħħala fil-lingwa tal-futbol. U biex nagħtikom eżempju wara hawnhekk għandna xi eżempji ta' nomi li ġejjin mill-Ingliż. Kull min ġili lab il-futbol jaf illi xi kultant tintuża l-kelma fawl. X'nagħmel jiena? Nipprova ndur mal-lewża u nuża xi kelma oħra? Diffiċli. Tantu hekk illi anke daħlet bħala verb iffawljah jew niffawljawhom. Għandek l-assist u xekk meta plejer iqassam lil xi ħadd illi dik it-tqassima twassal għal gowl. Għandek id-derbi semmejna l-ewwel id-derbi bejn l-Inter u l-Milan u xekk daħlet mela m'għandix għalfejn iddejjaq nuża. Għandek l-offside li tant kemm integrat fil-Malti din il-kelma offside li saħansitra ġiet ifossilizzata ma' espressjonijiet. Bħal pereżempju ngħidu qeleb in-nasba tal-offside jew inkella waqa' offside. U hemmhekk dik hija idea, dik hija konferma illi l-lingwaġġ tal-futbol għandu fih kliem li ġej mill-Ingliż. Nistess ħaġa, għandek il-corner, u xveru semmejna l-corner dirett l-ewwel, għandek il-corner qasir, għandek il-corner twil. Ħaraq xut, il-kelma xut ġeja mill-Ingliż, rebaħ nofs il-ground, tema cross, ħasafra għat-tim u labu għal penalties. Hemmhekk ara huma espressjonijiet oħra li jinkludu kliem tekniku li ġej mill-Ingliż. L-istess ħaġa għandek il-verbi. U hawnhekk forsi xi kultant kif nibdew inħarsu lejhom, nibdew inqarsu ftit wiċċna lejn xi eżempji. Però bej l-2014 u l-lum illi forsi għandi ftit iktar esperjenza f'dan il-qasam, forsi fl-2014 kont ngħidlek il-kelma id-dilejja jew il-kelma ipplejsja ma ndaħluwix. Għaliex id-dilejja ara kemm hija anke tara miktuba mhux dejjem nieħdu gost magħha, imma tinstema' ħafna u għandna bżonna. Għal min ma jafx tfisser id-dilejja huwa dak il-kunċett meta id-difensuri jinqabdu fuq siq waħda. Quddiem mal-argument xi 3 jew 4 attakkanti. Ikunu literalment f'numru baxx għall-argument żewġ difensuri kontra 4 attakkanti u huma jibdew jiddilejjaw ngħidu fil-futbol jiġifieri jibdew kemm jista' jkun innaqsu il-ħin biex sħabhom id-difensuri jilħqu jirkupraw fil-ħin. Il-plejsja l-istess tintuża għal meta jkollok penalty u ngħidlek ara x'ħan nagħmel ħanifqgħu jew ħanipprova nsib ir-rokna tax-xibqa. Ir-rokna tax-xibka, jiġifieri ħanati il-ballun bil-mod imma jkun angolat. U tisma' lil min jgħidlek m'hemmx għalfejn tifqgħu imma tipplejsjah bil-mod biżejjed. Tgħidli ma nistgħux nużaw tpoġġih imma mhijiex l-istess tifsira. Hawnhekk ara għandek kelma speċifika illi fl-opinjoni tiegħi għandha lok fir-reġistru tal-futbol. Il-kelma idribilja semmejnija l-ewwel l-istess jekk titfaħħa fuq miżien di ħassib li l-kelma għada forsi hija popolari aktar minna. Imma dieħla bil-mod. Minn dejjem kienet magħna ta' imma jekk tmur iżżur in-nurseries, jekk tmur iżżur it-tfal jilagħbu l-futbol, il-kelma idribilja tismagħha wkoll. U biex ma ntawwalx fuq dan il-punt għandna kliem bħal iffawlja, ikklirja, ikkrossja, ippanċja għal min qed jara stramba l-kelma panċja mhux meta xi ħadd jagħtik daqqa ta' pon, imma meta l-gowler
jagħti dik il-daqqa lill-ballun u jkun qiegħed jippanċja l-ballun. Il-lobja jew qabbiżulu, ir-raxxja, l-istess jekk hawn ma jaqbilx miegħi tiddejqux fl-aħħar issaqsu u nerġa' nirribattija dil-kelma, imma fl-opinjoni tiegħi il-kelma r-raxxja daħlet ukoll. Għandek it-tajmja, l-istess meta kont nilgħab il-futbol jien ukoll kont nismagħha l-ħin kollu. Anka kien jagħmlulna eżerċizzji fejn nittajmjaw il-ballun sew. Allura hawnhekk ara x'tagħmel? Tidħol ma tidħolx, għandi bżonna, fl-opinjoni tiegħi hija kelma speċifika li nistgħu indaħluha fil-lingwaġġ tal-futbol. It-tekilja għandek daħal, għandek l-espressjoni daħal għal-ballun, imma tagħmel tekil, x'nagħmel? Allura naċċetta tekil imma ma naċċettax it-tekilja, hawnhekk l-istess terġa' tiġi bejn ħaltejn. U x-xutja ġejja minn xott. L-istess ħaġa mit-Taljan, il-lingwaġġ tekniku li ġej mit-Taljan bħal amministrare u xekk għandek amministra l-partita, ammonizzjoni, għandek l-ammonizzjoni, meta plejer jintwera l-karta s-safra, anticipare, ara użajnija biex ndaħlu l-espressjoni anticipa l-ballun jew anticipa l-plejer, għandek dominare, id-domina l-partita, doppjetta meta plejer jiskurja żewġ goals jew tripletta meta tiskurja tlieta, tajdli għandi hat-trick, imma hat-trick mhux ukoll ġej mill-Ingliż, jiġifieri fejn taqta' linja. Tripletta, hat-trick ifissru l-istess ħaġa, waħda mit-Taljan, waħda mill-Ingliż. Għandek il-fantasista ġejja mit-Taljan huwa dak il-plejer kreattiv li jista' joħloq lokazzjoni, xi ħadd li jikkontrolla l-ballun u x'hekk minn kontrollare, għandek il-kontrattakk, l-istess kontrattakko, mela daħlet ukoll fil-Malti, għandek il-frażi ħelwa il-rabuxxata ġejja minn rovexxata mill-isqalli u il-Maltin għamilnija tagħna ara ma ħallejnijiex rovexxata. Min ħajjgħid li ma dik ġejja minn rovexxata kif aħna għamilnija rabux, anka fil-qasir ngħiduha rabux. Il-Maltin semgħuha b'dan il-mod. Daħħalnija b'dan il-mod mela dawk it-tfal, dawk il-kummentatur li jgħidlek għamel rabuxxata, m'għandniex għalfejn nikkritikawh u noqogħdu ngħidu wara da ma jafx il-kelma, għax dik hija l-kelma li tintuża fit-taħdid. Kważi min jgħid li rovexxata, jiena nħossha stunata tant kemm mhijiex realistika. U għandek is-simulazzjoni. Din l-idea narawha fi sport ieħor hawnhekk. Forsi hawnhekk jien għarret suppost qed niffoka biss fuq il-lingwaġġ tal-futbol. Imma nixtieq nagħti eżempju biex nuri li dan li għadni kifett huwa sinjal ċar anka fi sports differenti. Jien naf jekk nieħdu sports li forsi xi ħadd familjari miegħu jekk nieħdu l-snooker ara, għandek diversi espressjonijiet tekniċi wkoll li ġejjin mill-Ingliż. Pereżempju għandek il-famuża century u xekk, meta plejer jagħmillek 100 punt jew aktar. Għandek l-idea ta' frame logħba waħda, frame wieħed, mhux logħba sħiħa qed ngħidu huma logħba waħda, qasam wieħed ta' logħba. Għandek il-kelma rirek li min huwa tekniku jaf li tintuża meta il-frame ikun f'konfużjoni sħiħa u meta jkun hemm qbil bejn żewġ plejers u anke referi il-frame jista' jerġa' jibda. U mbagħad ara għandek il-backhand u l-forehand fit-tennis u fil-table tennis. Għandek is-serve u xekk, in-nom illi daħħalnieh fil-Malti u saħansitra minna l-verb is-servja. U bat għandek tekniki speċifiċi fil-weightlifting, il-clean and jerk, double fault fit-tennis u xekk. Għandek il-long jump u l-high jump, għandek il-relay fl-atletika, għandek ħafna match points differenti li jintużaw f'aktar minn sport wieħed. Għandek is-set, rebaħ l-ewwel set fil-volleyball jew fit-tennis. Fil-rugby għandek l-scrum u try, kollha huma espressjonijiet speċifiċi li ġejjin mill-Ingliż. U l-free throw fil-basketball. Għaldaqstant biex nikkonkludi daqsxejn dan l-argument, hawnhekk qegħdin ngħidu li dan il-kliem li ġej mill-Ingliż u mit-Taljan jagħmel parti mill-lessikografija tal-futbol. Jew jekk nieħdu l-isport ieħor li semmejna jagħmel parti mill-lessiku tal-atletika jew mill-lessiku tal-snooker. La għandu tifsira speċifika u ma nistgħux ninqdew mingħajru, jew jekk nużawh jew jekk nippruvaw induru mal-lewża naraw illi mhix qiegħed iwassal dik it-tifsira speċifika li nixtiequ, għaldaqstant nistgħu ngħidu mela illi għandu jsib postu. U hawnhekk dejjem inħobb nikkwota l-kwotazzjoni ta' Nino Cremona tal-1945 mill-ktieb Rantu Riħan fejn jgħid illi kemm jista' jkun għandna ninqdew b'kelma lija tagħna u ma mmorrux bla bżonn nisselfu minn lingwa oħra.
Imma jekk dik il-kelma ħadet is-sura u ħadet il-libsa Maltija u għamilnija tagħna, mela hemmhekk nistgħu ngħidu li l-kelma hija safja. Kif semmejna l-ewwel barra l-lingwaġġ tekniku għandna wkoll il-lingwaġġ figurattiv. U hawnhekk inħobb insemmi din l-espressjoni ħelwa. Kun kreattiv bil-lingwaġġ figurattiv, anke l-element tar-rima hawnhekk jgħinna forsi niftakru aħjar. X'qed nipprova ngħid hawnhekk? L-espressjonijiet tal-futbol mhumiex kategorija magħluqa. Jekk jiena waqt li qiegħed nitkellem jirnexxieli noħloq metafora ħelwa, jekk jirnexxieli noħroq espressjoni kolorita, espressjoni sabiħa illi hija figurattiva, nistgħu ngħidu li qegħdin inkomplu wara nfandu, qegħdin inkomplu narrikkixxu l-espressjonijiet tal-futbol. U ma niddejqux nużaw metafori, nużaw tixbijat bħal huma s-similitudni jew il-personifikazzjoni. Jew forsi waqt il-kummentarju tagħna nużaw dawk l-espressjonijiet iperboliċi, dawk l-espressjonijiet illi inti qiegħed tesaġera. Għaliex le? Rajt ġifieri l-espressjonijiet metaforiċi kif ħanaraw ukoll f'xi eżempji dal-waqt ħajjejnuna biex il-lingwa tisbieħ. Da mhux qed ngħid tal-lingwaġġ tal-futbol bissu, anke qed nitkellem jiena bħalissa u forsi użajt metafora oriġinali, jew qed naqra ktieb u iltqajt ma' metafora oriġinali, ħatajt kemm il-kitba hija isbaħ. Ħanagħtu ftit mela metafori marbuta mal-futbol. Jekk nieħdu l-idea tat-tara l-ballun, nara għandek l-idea tat-titjira sa xi ħaġa li qiegħda ttir, imma mhux fil-veru sens tal-kelma hu. M'għandekx il-gowler hawnhekk illi rabba parġwienaħ u hija titir, imma għandek it-tixbija li meta il-gowler isu jinqata' mill-art biex jipprova jissallap għall-ballun, nara għandek espressjoni oħra, jissallap għall-ballun u jilqgħu għax ikun fir-rokna tax-xibka u jkollu jinqata' mill-art, hemmhekk ngħidu tara l-ballun. Espressjoni metaforika sabiħa. Għandek l-idea ta' tpittir, ara ballun impitter, jew anka ballun pinġut li semmejna l-ewwel. U għaliex impitter? Għaliex it-tqassima tkun bleżatt, tkun perfetta fejn ikun jixtieqa l-attakkant. Metafori oħra għandek ix-xellef il-ballun. M'għandek xejn li huwa mxellef u xek, m'għandek xi vażun hawnhekk illi xelfitlu xi tarf minnu, imma ħadna l-idea tat-tixlifa jew ta' din id-devjazzjoni biex nispjegaw ix-xutt illi ma jidħolx ġoll-asta b'mod dirett, imma jidħol għax ikun ħabat ma' xi ħadd ieħor. Espressjoni oħra metaforika ħelwa ħafna, toġobni di, arax il-ballun. Tintuża meta plejer flok jixxutja b'saħħa jew flok iqassam b'saħħa, kull ma jkun għamel huwa jkun għarxu, jiġifieri jkun waslu fi ftit distanza. Niftakar konna ngħidu il-ballun mhux tarxuh imma tixxutjaw bis-saħħa mhux tarxu. Għandek l-idea tal-għas hawnhekk hux veru. Masqa, anke masqa tintuża fil-futbol, hawnhekk għandna miktub jażaq. Xi ħadd li jażaq mhux xi ħadd li qiegħed fl-eliqi u qiegħed jażaq fl-għalqa tiegħu, imma xi ħadd li jażaq huwa xi ħadd li jilgħab ħażin. Allura qegħdin naraw l-aspett metaforiku fil-espressjonijiet tal-futbol. Għandel il-ballun, ma nqandlu xejn hawnhekk, m'għandix xi siġġu li qiegħed inqandlu jien hawnhekk, imma għandi dak il-ballun illi nkun qiegħed nitimgħu jew jiġifieri nikrossja, għaliex anke l-kelma cross u xek daħlet fil-lingwa għedna, li nkun qiegħed nikrossjah għan-nofs, nkun qiegħed inqandel il-ballun. Dejjem ikollok dak l-element tara ta' qisu muntanja qed qandel. Qatel il-logħba. M'għandek l-ebda skieken, m'għandek l-ebda qtil hawnhekk, imma meta toqtol il-logħba tkun qiegħed tmewwita, jiġifieri tikkalma u tagħmilha b'nuqqas ta' interess kemm għall-partitari u anke għal min qed isegwi il-logħba mid-dar. Raqad bil-ballun f'saqajh, kemm ħelwa wkoll din l-espressjoni. Espressjoni tankejja wkoll, meta ħadd li jorqod bil-ballun f'saqajh. Mhux qed jieħu nasa fil-ground u għandu l-ballun f'saqajh, imma illi tant kemm ma jkunx jaf x'jaqbad jagħmel, illi jitfixkel. Jorqod tara għandek l-idea tal-irqad ma jafx qiegħed jagħmel.
Is-salla pal-ballun l-ewwel semmejnija għal meta għandek dak il-goaler xekk li qiegħed jitir minn tulu biex jipprova jilqa' l-ballun. Xi ħadd li qiegħed isammar il-ballun fix-xibka m'għandek l-ebda martellu musmar hawnhekk. Imma xi ħadd li jsammar ikun qiegħed jixxutja bis-saħħa. Espressjonijiet metaforiċi oħra, sera il-ballun. Sera il-ballun tintuża l-meta plejer jieħu l-ballun lill-avversarju tiegħu. Meta qed ngħidu jisirqu mhux ma jkunx konxju tiegħu, imma jagħmel dik id-daħla x'hekk jidħol għall-ballun u joħodlu il-ballun li jkun f'siq l-avversarju. Però element ta' serq kif nassoċjaw fil-lingwa m'għandniex. Tilef lill-plejer, ħelwa di wkoll espressjoni tankejja, tilef lill-plejer tintuża meta xi ħadd li jkun qed jimmarka plejer. F'daqqa waħda ma jibqax miegħu, ma jibqax jimmarkah, jisu jkun hemm dawk il-ftit sekondi illi bil-moviment tal-attakkant ikun qed iġib pożizzjoni skomda lid-difensur. U għaldaqstant ikun tilfu. Però jekk iħares lej xelluk jew lej il-lemin għandu jarah, jiġifieri m'għandek l-ebda idea ta' bħal meta jiena nitlef il-mobile u ma nkunx naf fejn għamiltu. U espressjoni metaforika oħra ħelwa hija żifen bil-ballun. Innota wara li s-sfina hawnhekk mhuwiex qed jintuża fil-veru sens tal-kelma, bħalma nistgħu nisfnu f'xi tieġ, jew bħalma konna nagħmlu qabel il-pandemija x'issa sfin huwa limitat, imma żifen bil-ballun meta plejer ikun qed jagħmel dawk il-mossi u xekk ikun qiegħed jaqqada, ikun qiegħed juri xjaf, u allura għandek l-element ta' sfin, mhux element ta' statiċità. Il-lingwaġġ figurattiv jinkorpora wkoll is-similitudnijiet. Pereżempju jekk inxebbaħ ħaġa ma' oħra jiena imma b'mod aktar dirett, hemmhekk nistgħu nużaw similitudni, dak il-paragun illi jidher. U xi espressjonijiet li għandna fil-lingwa insibu il-ballun qisu kalamita miegħu għal meta il-ballun jeħel miegħek ma jkunx jista' jinqala, għandek daħal bħal vleġġa, id-difiża qisha l-port il-kbir, diħlin bħal pastizzi, donnom ma niżlux għall-lob, il-ground qisu għalqa tal-patata, qishom qed jilagħbu t-tennis, qisu bib tal-ħadid, qisu rieħ jew qisu sajjetta u qisu żiemel sfrattat. U kważi anke min ma jifhimx fl-espressjonijiet tal-futbol, b'xi mod jirnexxielu jagħmel il-konnessjoni mat-tifsira li qed tipprova twassal din l-espressjoni. La qed nitkellmu fuq il-metafora ma nistgħux ma nsemmux l-idea li ġibet l-attenzjoni għalija Dr. Michael Spaniol fid-daħla ta' tieni ktieb ta' Ballun Pinġut fejn jgħidilna li l-lingwaġġ tal-futbol huwa karatterizzat minn metafori militari. Sewwa sew għax il-futbol bħal gwerra u sport kompetittiv bi ħsieb strateġiku, b'ħidma fi grupp u jintemm bil-glorja tar-rebħa u bit-toma qarsa tat-telfa. U biex nispjegaw ftit il-kwotazzjoni wkoll ħanieħdu ħafna eżempji u hawnhekk nistgħu naraw illi fil-lingwaġġ tal-futbol se ssib l-attakk u d-difiża, se ssib ir-rebħ u se ssib it-telf, se ssib l-istrateġiji, se ssib it-tattika. Għandek battalja li nkollu għaddejja, jiġifieri għalfejn il-lingwaġġ tal-futbol jieħu ħafna minn dawn l-espressjonijiet li jintużaw fil-gwerra. Ir-risposta hija sempliċi. Għaliex il-futbol huwa gwerra, hija dik il-logħba kompetittiva bejn żewġ timijiet. Anka tintuża l-espressjoni titqatel fil-lingwa, ngħidlek mort u qed nitqatel għalija din il-ħaġa. Nieħdu ftit eżempji biex nieħdu idea anka ta' xi verbi li jintużaw fil-futbol u anka xi espressjonijiet li jintużaw fejn hawn it-tixbija metaforika tal-gwerra. Fil-futbol tista' tattakka jew tista' tiddefendi. Tista' teeddet il-lasti, tista' tiġġielet għall-ballun, tista' tinfet id-difiża. Stess ara l-idea ta' tinfet fil-futbol tfisser meta ikollok dak l-attakkant jew dak il-plejer ta' nofs il-ground illi jagħti tqassima diretta illi tkun qiegħda tgħaddi minn bejn żewġ difensuri, tkun qiegħed tinfet id-difiża. Għandek l-idea ta' tissielet jew li taqsam id-difiża meta plejer jagħti dik it-tqassima perikoluża minn naħa tal-lemin għan naħa tax-xelluk tad-difiża, bir-riskju illi l-attakkant jinterċetta it-tqassima.
Għandek l-idea ta' l-assedju u xek, jew li tassedja l-asti, jew li tibbombardja inkollu attakk wara l-ieħor. Għandek id-dominju li tiddomina l-partita jew li tispara għoli, meta tixxutja għoli ħafna. Jew li trijet il-lasta ta' xi xut b'saħħtu ħafna illi il-lasta letteralment tkun stampajta. U anke għandna n-nomi illi jieħdu din l-idea ta' metafora tal-gwerra. Għandek l-assedju, xek, meta tim jixxut jattak wara liħor il-ħin kollu qed jippressa illi jkun qed jassedjaħ, jkun taħt attakk kontinu, id-difiża tkun taħt attakk kontinu. Għandek il-famuża il-ħajt tad-difiża ra, il-barriera, meta fi frikik jintefawlek 4-5 biex il-ballun ma jkunx jista' jgħaddi, tkun bnejt ħajt. Però l-ħajt hawnhekk ma bnejtux b'xi affarijiet illi sibt inti jinnaf b'xi ħitan ta' sejjieħ jew b'xi ġebel jew b'xi kuxin soħra, imma tkun bnejt ħajt uman. Għandek il-kanun jew il-kanunata dak ix-xut b'saħħtu. L-istess ħaġa għandek il-missila u xekk ix-xut b'saħħtu ħafna. Għandek il-kontrattakk, il-fawl tattiku, ix-xut bomba, ix-xut b'saħħtu, id-dominju territorjali meta jkollok tim illi qiegħed jiddomina l-pussess tal-logħba. ċaħat li jiftaħ fuq l-attakk, konfront dirett, diħelwa wkoll l-linja difensiva, tintuża ħafna fil-reġistru militari, imma fil-futbol il-linja difensiva tkun il-linja li timbena mid-difensuri. U saħan sitra jistaw jibnu żewġ linji difensivi, per eżempju jkun hemm ta' 4 u waħda qudiemu bit-2. U għandek li tissielet u xekk il-logħba mis-silta. Tajjeb, ħanaddu issa għal taqsima oħra li nistgħu nużaw meta nanalizzaw dawn l-espressjonijiet tal-futbol u ħanaraw kif il-lingwaġġ kalċistiku infiltra ruħu f'ħafna oqsma tal-lingwa. U hawnhekk ħanieħu ftit eżempji biex nieħdu idea. L-ewwel ħaġa ħanibdew bl-ewwel qasam, li huwa l-qasam politiku. Xej issa diħlin fi klima politika dal-waqt u allura ħassejt il-bżonn illi ninkludi xi espressjonijiet illi huma politiċi nistgħu nsejħulhom hekk illum imma fl-aħħar mill-aħħar huma ġejjin mill-lingwaġġ tal-futbol. Tisma' min jgħidlek illi aħna partit b'tim maqut, tara għandek l-idea tat-tim illi huwa maqut, ġifieri m'hemmx firda bejnietna u hekk. Jew meta xi gvern jew partit jew ministru jagħmel xi ħaġa ħażina u turih il-karta s-safra. Partit b'tim maqut semmejnija wkoll. Waħda li tinstema spiss, fil-fatt kważi illum ma niddejaqx ngħidilha klixe għaliex sirna nisimgħuha ħafna qed tintuża b'mod esaġerat. Li l-edukazzjoni saret ballun politiku. Naqbdu l-espressjoni ġveru tal-ballun illi innaf il-bidja saret ballun politiku, l-edukazzjoni saret ballun politiku, jew innaf il-pandemija saret ballun politiku, u il-politikanti jużaw b'dan il-mod. Fejn jaqdulek espressjoni imnebħa mill-sport u ċekk, jekk hawn min irid jargumenta li mhix ġejja mill-futbol, jiena nargumenta mbagħad li ġejja minn xi sport, imma ħaniħodha jiena li ġejja mill-reġistru tal-futbol. Tista' tiskorja politikament, il-partit għamel fawl serju wara di ħelwa wkoll għal meta jkun żbalja. Smajt ukoll li l-poplu mhux ballun tal-futbol ma jingħatax bis-sieq u kwotazzjoni oħra li tqajt magħha fir-riċerka li għamilt ukoll anke din it-taħdita hija li l-Ministru dabbar il-karta l-ħamra mill-Prim Ministru. Għal meta forsi xi ministru jispiċċa imkeċċi minn xi ministeru u għaldaqstant il-Prim Ministru jkun urih mhux is-safra imma jkun keċċih kompletament. Waqt li kont qed inqalleb ukoll id-dinja tal-internet rajt illi anka fit-titli ġieli nużaw dawn l-espressjonijiet tal-futbol u fil-fatt titlu li laqatni ħafna u kont niftakar ħatlu screenshot u qegħdin nuża f'xi taħdita illi jista' jkun li jkolli. U dan il-ġurnalist kien qal xi ħaġek. Ma rridx indaħħal politika, ovvjament, imma l-eżempju ħanikwotah kif sibtu. Il-Labor qed jixxutja barra l-asta u l-PN qed jagħmel l-autogols. U kif tara inti tibda tgħid imma x'inhu il-messaġġ li qed jipprova jwassal. Min ma jifhimx fil-futbol jgħidlek autogol x'inhu. Imma naħseb tant kemm daħlet fil-lingwa li tagħmel autogol,
Anzi, nibdew nispjegaw wara l-ewwel autogol huwa meta tixxutja fil-lasta tiegħek stess. Għal min qed isegwina u forsi qatt ma semaħħa. Imma anka fil-lingwa ngħidlek għamilt autogol ta' dalodu. Kelli nattendi taħdita fit-8 ta' filgħodu u spiċċajt mort fid-9 u sibt kull il-bibien magħluqin. Tkun għamilt autogol, tkun għamilt xi ħaġa ħażina u xek. U hawnhekk qed jgħidna li l-Labor qed jixxutja barra l-asta. Mela, l-idea mhijiex li qed twassal hawnhekk mhijiex li il-Partit Laburista qed jagħmel it-tajjeb għax qed jixxutja barra l-asta waqt li fil-futbol aħna għandna nixxutjaw ġo l-asta. U fil-fatt fl-istess blog mbagħad dan il-ġurnalist qabad ħafna espressjonijiet tal-futbol. Qabad il-lingwaġġ ta' kif nużawh aħna u prova jwassal messaġġ b'daw l-espressjonijiet. Dawk li huma bl-isfarara huma t-tixbijat illi qed juża fuq il-partit kemm Laburista u kif ukoll il-Partit Nazzjonalista. Ħanaqra ftit minnhom għaliex il-ħin huwa dejjem kontra tagħna. Għandek bħalissa qed jinżlu għal kull logħba bħala l-favoriti. Jiġifieri min jinżel bħala favorit fil-futbol ikun mistenni jirbaħ. Għandek tattikament donnom ma kinux ippreparati. Mela bħalma fit-tim tal-futbol jista' jkun li tattikament ma jkunx ippreparat għaliex ħadd ma jkun jaf kif irid jilgħab. L-istess ħaġa jista' jkun li jkollok partit politiku bla ebda strateġija ta' xejn. Għandek ma jixxutjawx lejn il-lasta, għandek qatt ma sabu l-lasta kienu fuq l-attakk huma l-underdogs. L-istrateġija tal-logħba biex nurikom kif għandna nattakkaw lill-avversarji, insomma, u ħafna espressjonijiet oħra illi qegħdin jintużaw kif tistgħu taqraw mir-lingwaġġ tal-futbol. U jumej wara reġa' ribatta dan il-ġurnalist għaliex xi ħadd kitiblu u qallu inti missek tajtna l-provi ta' mhux tagħti titfa' tispara biss u mbagħad ma tagħtix l-eżempji konkreti. U wieġbu xi ħaġa kara. Għallu ftit tal-jimilu kont batlek artiklu fejn kont irreferejt għal fatt li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel l-autogols u l-Partit Laburista qed jitfa' l-ballun barra l-asta. Persuna milli segwi l-blogs tiegħi kitbet dan li ġej f'kumment tagħha. Dan il-blogger missu ta' xi eżempju ta' kif il-gvern qed jixfutja barra l-asta. Ma mhux tikteb biss, trid tissustanzja dak li ktibt. U hawnhekk ara inqabdet diskussjoni kważi battibek li kieku qegħdin qudiemna hawnhekk u qegħdin nitkellmu flimkien, kważi nistgħu nusaw l-espressjonijiet tal-futbol, anke jekk ma nkunux nafu, u nitkellmu nirribattu lil xulxin. U daw fuq l-internet hekk għamlu. Insomma, hemm ħafna affarijiet li hemm ħafna iktar eżempji, imma naħseb fimtu l-eżempji li qed nipprova ngħidilkom. Li l-pandemija saret ballun politiku, semmejnija l-ewwel u xekk. U riċentament f'wieħed mid-diskorsi tiegħu tal-Prim Ministru qal li l-kampanja telqet ħatitlaq xejn b'xejn. Fejn hemmhekk qed juża l-idea tal-iskor u xekk li jintuża fl-isport u qed naraw illi kemm aħna, jiġifieri l-Partit Laburista, u kif ukoll huma il-Partit Nazzjonalista ħadd minnhom huwa favorit, imma ħajjitilqu draw, ħajjitilqu f'parità. L-istess ħaġa tintuża fuq sma differenti. Jiena hawnhekk ħanieħu mill-qasam tiegħi li huwa l-edukazzjoni u bħalma ġili jkun hemm xi studenti li nagħlem li ġili semgħu illi speċjalizzajt fil-qasam tal-futbol. Mhux l-ewwel darba li f'mument anke ta' rabja fejn inkun qiegħed nirrabja magħhom jew forsi naħtafhom għal xi żball li jkunu għamlu ngħidilhom daw eżempju li ġrali vera ġifieri għatlu Mark oħra u barra. Mhux ħanatik ċans ieħor ili intik twissijiet, ili nwissik, oħra u daqshekk minx ħan issapportik aktar. U jew jgħidilek tweġiba binkejja. Jew jgħidilek biex ikun qed litteralment għala għaliex qiegħda fħalqu. Imma kien qalli xi ħaġa qalli jiġifieri qed turini l-karta s-safra ser. Jiġifieri qed twissini, qed tagħtini twissija verbali f'dal-każ. Għaliex fil-futbol min jintwera l-karta s-safra, inkun qed nagħtih ċans ieħor, ma ċans forsi wieħed, għaliex jekk jerġa' jagħmel l-istess ħaġa se nkeċċih mill-logħba. U biex inkompli miegħu mbagħad lejna bajdu naqlu tnejn u għatlu iva jekk terġa' tagħmilha nurik il-ħamra, mhux is-safra issa għax inkeċċi klem. U anka din l-idea narawha wkoll fit-television, meta tkun qed issegwi teleserials, dilettant tagħhom ukoll.
tisma' pereżempju lil min jgħidlek ara, il-ballun fidejk, kif tiddeċidi kellimni. U hemmhekk qegħdin nużaw espressjoni illi meħuda mill-lingwaġġ tal-futbol u xekk. Jew għal min kien isegwi Division 7 fl-aħħar snin. Anka fuq il-paġna tagħhom ta' Facebook kull ġimgħa kienu jitellaw isu l-award tal-Man of the Match. Fil-fatt kienu jagħtu lill-awtur, lill-aħjar awtur ta' dik il-ġimgħa. U jgħidlek il-Man of the Match ta' dan il-programm huwa l-argument Joe Tanti. U hawnhekk ikkwotaj tara kumment ta' persuna minn fuq Facebook biex nurikom illi l-lingwaġġ tal-futbol kien tuża fid-diskors tagħna ta' kuljum. Espressjonijiet oħra biex ma ntawwal xar għandek dindro jina u inti ġifieri daqshekk ġlied, u mbagħad għandek xi ħadd iwiġbu jgħidu le jiena qiegħed minn fuq qabel nirbaħlu mhux ħanieqaf intih. Espressjonijiet oħra li smajt irnexxilek tlaħqu l-ajruplan l-aħħar darba u liħor iwieġbu lasta u ġewwa. Bleżatt, kien diġà sejjaħ li darbtej, imma rnexxieli nitla'. Naraw x'namlu għax bdew diħlin fil-kaxxa, bdew jattakkaw fil-futbol tintuża xatt li jidħol fil-kaxxa qed ikun ta' periklu. Imma xi ħadd fil-lingwa li jgħidlek diħlin fil-kaxxa ikun qiegħed jgħidlek ara illi qed iberraq. Ġifieri aħjar noqogħdu attenti għaliex hemm ċans illi nitilfu kollox. U dan il-lingwaġġ tal-sport mhux biss jintuża ġifieri fit-taħdit tagħna ta' manka daħal jew ħadnieh minn sports differenti. U jinfluwenzalna t-taħdit ta' kuljum. U ma nixtieqx niffoka ħafna fuq għaliex naf li iktar xtaqt nifoka fuq l-espressjonijiet tal-futbol, imma di interessanti wisq biex ma natux imqar ftit eżempji. Fil-boxing meta xi ħadd iċedi jarmi x-xugaman ngħidu. Issa min jgħidlek imma diġà hija litteralment mill-Ingliż u to throw away the towel. Għandna ndaħluha fil-Malti jekk għandek ċeda l-armi jew jekk għandek qata' qalbu. Imma hawnhekk qed nipprova nuri jiena li il-lingwaġġ tal-isport jista' jinfluwenza wkoll il-lingwaġġ tagħna meta qegħdin nitkellmu. L-istess ħaġa jekk ngħidlek ara taħ knockout fil-boxing. Fil-boxing xi ħadd li jagħtih knockout iġveru jmiddu għal tulu u jistordih ma jerġax iqum l-oħra. Imma jekk ngħiduha fil-lingwa waqt li qed waqt xi ġlieda, tinftiehem u tinftiehem sew. L-istess ħaġa għandek fit-tennis ara jekk xi ħadd jagħmel double fault ikun qed jisservja għal darbtej b'mod ħażin u xekk. Imma jekk jiena fil-futbol jew f'xi naf fil-ħajja ngħidlek għamilt double fault, ma nkunx żbaljajt għal-darba, imma nkun żbaljajt għat-tieni darba. U meta tkun tinftiehem din l-espressjoni, faċilment mbagħad niftehmu bejnietna. L-iżbal, mhux l-iżbal mbagħad in-nuqqas jiġi jekk xi ħadd ma jkunx jaf x'inhi double fault, jużajilek fil-lingwa u tispiċċa tgħidlu ma fimtekx ma nafx x'inhu double fault. U l-istess ara għandek il-water polo li jinfluwenza l-lingwaġġ tal-futbol hawnhekk. Xi ħadd li jkun qed jilgħab il-water polo fil-futbol ikun literalment skurja ħafna goals. Xutta japa rugby peress li fir-rugby għandek il-lasti li huma għaljin. Għandek xutt qoli ħafna u għandek lingwaġġ minn taż-żwiemel ħanaqbiżhom ftit daw għaliex mill-ħin qiegħed jafas. Fil-poker xi ħadd li jidħol all-in huwa xi ħadd li jidħol biċ-ċipep kollha tiegħu, allura jekk fil-lingwa ngħidlek dħalt all-in, ngħidlek dħalt bruħi u ġismi biex nagħmel dik l-attività, imma m'għandix nitlef, dħalt b'kollox. U fil-futbol xi ħadd li jiskurja 4 goals ngħidu poker. Kunċett ieħor li nixtieq naqsam magħkom f'din it-taħdita huwa l-idea tal-ekonomija semantika. Xi tfisser meta ngħidu il-Malti huwa ekonomiku fil-kliem? Jekk fil-lingwa għandi idea ta' espressjoni, sewwa jiena nista' nsemmi naf l-idea ta' statwa, l-idea ta' ankra kif semmejna fil-bidu tat-taħdita, l-idea ta' torri. Ħanaraw illi fil-Malti għandhom tifsira, fil-lingwa għandhom tifsira u jfissru naf statwa tfisser dak il-figurin u xek tal-li jekk twaqqaw ħajjen kisirlek. Jew it-torri huwa t-torri li qed jinbnew tal-binijiet u xek. Imma fil-futbol ġieli ninqedew b'dawn it-tixbijat, ninqedew b'dan il-kliem u ma nippruvawx insibu espressjonijiet oħra. Għaliex hemm tixbijat simili illi faċilment inqabluhom
magħhom. U biex tifmuni aħjar, nistgħu forsi nużaw eżempju tal-istatwa. Hawnhekk għandna fil-PowerPoint għandna l-idea tal-istatwa. Fil-futbol xi ħadd li huwa statwa xi ħadd li ma jagħmilx moviment, ma jiċċaqlaqx, ma jiġrix għall-ballun imma jkun wieqaf, statiku. Allura nqabbluha propju mal-idea tal-lingwa meta ngħidlek qisni statwa għax ma niċċaqlaqx. Xi ħadd li huwa xewka ara l-istess, badna il-kriterju tax-xewka fil-lingwa imma fil-lingwaġġ speċifiku tal-futbol aħna tajnija definizzjoni differenti. Fil-fatt ix-xewka fil-futbol huwa dak il-persuna illi ma jagħtix ċans lill-avversarju jagħmel xejn, għaliex il-ħin kollu jiċċaqlaq, il-ħin kollu jdejqu u jkun xewka, ġifieri litteralment ikun dejqu lid-difensur. Espressjonijiet oħra għandek l-opportunist, fil-lingwa opportunist huwa dak il-persuna li jaħtaflek l-opportunità biex jagħmel xi ħaġa. Imma fil-futbol l-opportunist huwa dak l-attakkant illi jaħtaf l-okkasjoni li tiġih quddiem il-lasta. Għal min jifhem fil-futbol u nsemmilu lil Filippo Inzaghi, ħajajdlek dak l-iktar opportunist illi naf fil-futbol. Kellu abiltajiet tajbin, tifmunix ħażin, imma hawn min jgħidlek illi la kien jaf jixxutja minn barra l-kaxxa, la kien jaf jaqqada, imma l-ballun dejjem f'saqajh għax kien opportunist. L-istess ħaġa l-idea tal-blata fil-lingwa hija dik il-ġebla jibsa u xekk. Waqt li fil-futbol mbagħad it-tiġbija ħadnija għaliex il-blata huwa dak il-persuna jew dak id-difensur li huwa sod illi jekk taħbad miegħu kważi tweġġa' għaliex ikun sod mhux ħażin, ikun fih mhux ħażin u diffiċli taqbżu. Għandek l-idea tal-passatur, idea ħelwara, passatur fil-kċina jintuża biex jesaffi l-ġin u xekk, imma fil-futbol passatur kif forsi ġili konna nisimgħu anka fil-lingwa huwa dak il-gowler li jaqla ħafna goals. Stilla l-istess, Stilla huwa plejer tajjeb li tintuża wkoll f'reġistri differenti, naf segwi X Factor jgħidlek ara inħolqot Stilla ġdida, ġifieri inħoloq talent ġdid. Mbagħad hawnhekk għandna xi eżempji oħrajn, imma naħseb fimtu x'qed nipprova ngħid illi l-lingwa tekonomizza kemm tista' mhux dejjem għandha bżonn toħloq kliem ġdid, għaliex jekk immur fuq il-lingwa u nara x'għandi, nirrealizza li l-lingwaġġ tal-futbol din jagħmilha tajjeb, għaliex ixebbaħ ma' ħafna affarijiet. Jekk nieħdu forsi xi ftit eżempji jekk nieħdu mqar l-idea tal-froġa. Froġa fil-futbol ma tintużax bħalma tintuża fil-kċina, imma tintuża meta plejer ikun għamel żball gravi. U hawnhekk hawn xi eżempji oħra passiġġata, ponta, aqoċċa, suwiċidju, staġun, statwa, surmast, takkuna, torri u xafra. Għal min jinteressa ruħu ikun jaf xi jfissru dawn l-espressjonijiet tiddejqux wara s-saqsuni jew anka inqalbu f'ballun pinġut. L-istess ħaġa għandek il-verbi għandek ħadem, jażaq, kienes, laħlaħ, inqabad, inqala, intelaq, opera, sploda u venven. Kollha huma verbi li jintużaw fil-lingwa imma fil-futbol ħadu tifsira speċifika. Nibdew nikkonkludu l-aħħar ftit fil-lingwa għandna wkoll espressjonijiet illi jintużaw biex tinki. U l-istess ħaġa fil-lingwaġġ tal-futbol. Għamel karta strazza jgħidlek għal min forsi jkun naqra bħali qasir. Jew jgħidlek għalaqhom għamel spaga, jew għamel pjanċa, jew orbothom ngħidu għal min ikun għadda l-ballu minn bejn saqajn l-avversarju, għalhekk orbothom isek għamel dik l-ispaga biex jiena ma nħallikx tgħaddi l-ballu minn bejn saqajja. Espressjoni ħelwa li kont iltqajt magħha kienet id-difiża qisha l-port il-kbir li tintuża biex turi li d-difiża ma kienitx kompatta, id-difiża ma kienitx tajba imma kienet miftuħa beraħ, bl-attakkant jista' jagħmel li jrid u jinfiltra d-difiża kif irid. Iġbru! Jew ġabar il-ballun ngħidu għal dak il-gowler illi jkun għadu kif laqqat xi gowl jew tnej. Gamiem tgħid għal min jixxutja għoli, jisek qed tispar, jisek qed fil-kaċċa u veru qed tispara xi gamiema. Ngħidlek gamiem jiġifieri tkun xutjajt għoli u biex ninkik u nkompli nitfalek il-melħ fuq il-ferita nużalek xi espressjoni bħal din.
Espressjoni ħelwa wkoll, espressjoni lokali, għal filgħodu. Tintuża għaliex dak iż-żmien meta xi ħadd jaqa' minn kategorija l-oħra, il-lobiet tad-diviżjoni l-oħra mbagħad kienu jintlabu filgħodu. Allura biex ninkuhom ngħidlek isma' għal filgħodu, ġifieri m'għadekx ħatibqa' tilab wara nofsinhar jew filgħaxija. Ħareġ għal frifet tintuża dak il-gowler illi f'xi corner jew f'xi ħarġa tiegħu ma jaqbadx il-ballun, imma joħroġ litteralment tara għandek l-idea ta' jisuqjat fil-kampanja qed jaqbad il-frifet u bħal għandek ukoll qabad l-arja jew qatallumi. Ħuda t-tarzna espressjoni ħelwa wkoll għal meta xi ħadd jixxutjaw litteralment jitfgħu in-naħa l-oħra tal-lasta u jew jixxutjaw għoli ħafna. Ngħidlek mur sewwi sieqek, ħuda t-tarzna. Espressjoni oħra tankejja hija lesti il-bagalji għal meta tim f'xi kompetizzjoni tat-tazza tad-dinja jew fil-kampjonati tal-Ewropa ikun inqala, allura ngħidlu lest il-bagalli għaliex ħadd tmur lura pajjiżek. Imxietlu l-lasta di kattiva. Imxietlu l-lasta tintuża meta plejer ikun qiegħed quddiem il-lasta b'lasta vojta, bħalma kellna każ milux għal min isegwi l-United il-Bruno Fernandes illi b'lasta vojta xeħed barra u biex jinkieħ jgħidlu da kif ma skurjajtx. Mela mxietlek il-lasta u inti l-istess ara qed taqbad miegħu u naraw kif l-inkejja tidħol anka fl-espressjonijiet tal-futbol. U l-idea tal-passatur spjegajnija l-ewwel xi ħadd li jaqla l-goals għaliex għandu t-toqob, min jgħidlek ukoll l-espressjoni pjuttost vulgari toqbi, jew ikun kreattiv fil-lingwa kif kont qed ngħidu l-ewwel ara. Jgħidlek tajjeb biex isaffih l-aġin da u tibda tgħid imma x'qed jgħid. Dak ikun ħoloqgħu, ma nistax ngħid li din hija espressjoni li kienet tingħat u saba minn xi ktieb minn qala da, imma qed juża l-idea tiegħu wara u faċilment mbagħad issib ruħha fil-lingwaġġ tal-futbol. Espressjoni timnebħa minn kuntest lokali ukoll insibu fil-lingwaġġ tal-futbol. Għandek l-idea ta' meta plejer jaqbes lil xi ħadd u jġibu daw kważi għandek l-ment ta' zugraga, ġabu zugraga. Għandek ara daw it-tlet espressjonijiet bħal dawru ċippitatu, dawru fuq sixpence u dawru fuq 2 cents. Għaliex daw iż-żewġ muniti kif tafu huma żewġ muniti żgħar ħafna, allura il-moviment tal-attakkant ikun moviment sabiħ ħafna. Fraż interessanti ħafna li nistqarmakom qatt ma kont smajta, imma jekk forsi hawn xi għawċin qed isegwuna kapaċi jgħidu inna żgur di. U għandina kurzita jekk hawn xi għawċin forsi wara jgħidu li jekk qatt semgħuha di. Dewweb il-ballun. Dewweb il-ballun tintuża meta xi ħadd jispiċċa jitfa' l-ballun il fuq u jispiċċa jeħel jew f'xi bejt ta' xi ħadd, jew pereżempju meta konna l-iskola kien jispiċċa fil-bitħa l-oħra u kien ikonna induru d-dawra għalih. Għaliex dewweb, għaliex ikun sparixxa, ikun fil-qiegħda u f'daqqa waħda sparixxa. F'kuntest għawċi dewweb tintuża flok sparixxa, ġifieri hawn min idewweb iċwievet, ġifieri ma jafx fejn telaqhom ikun dewwibhom. Id-difiża qisha l-port il-kbir, spjegajnija l-ewwel u l-port il-kbir hija xi ħaġa lokali, it-tarzna l-istess, għandek Malta Mażula hija tim nazzjonali Malti, għal filgħodu spjegajnija u tal-faxex u tal-ilma kienu dawk iż-żewġ persuni illi kif iweġġa' xi ħadd jiġi bl-ilma jew bil-faxex biex idewwi lil dak li jkun. L-aħħar ftit u nieqfu hawnhekk u mbagħad forsi Jannika nistgħu jekk għandna xi mistoqsijiet nistgħu neħduhom ukoll. Il-futbol u l-qwiel għandna dal-qawl sabiħ ħafna. Gowl mitluf, gowl maqluħ. Li jintuża għal meta tim jitlef ċans tad-deb u ftit minuti wara jew ftit sekondi wara saħansitra anke b'xi kontrattakk jispiċċa jpattih qares. Mela gowl mitluf jekk inti titlef ċans li tiskurja, il-liġi tal-futbol tgħidlek isma' issa ħadd tiġi kkastigat. U għaldaqstant se taqla gowl. Mela gowl mitluf, gowl maqluħ. F'ballun pinġut biex nikkonkludi bl-aħħar ħaġa, ħassibu wkoll espressjonijiet li huma tematizzati. Illum jiena tajt ħarsa wiesa lejn l-espressjonijiet tal-futbol, imma minn barra l-element addizzjonarju, minn barra li nistgħu nsibuhom ukoll wara xulxin, tajt ukoll il-possibilità illi nikkategorizzawhom jew nittematizzawhom.
Per eżempju, jekk trid tfittex espressjoni marbuta mal-ballun, inti ħassib dil-kategorija tal-ballun u tara x'espressjonijiet hemm. Fil-fatt, jekk infittxu l-espressjonijiet marbuta mal-kelma ballun, se ssib illi hemm ruxmata, ġifieri għaw iktar minn paġna, żewġ paġni u nofs, pereżempju, ta' espressjonijiet marbuta mal-ballun biss. Biex nieħdu eżempju wara għandek avvanza bil-ballun li tintuża meta il-plejer jimxi l-qoddim bih bil-ballun, javvanza l-qoddim, dejjem bil-ballun f'saqajh mhux meta jxutjah il-fuq. Xi ħadd li jagħti ballun dirett huwa xi ħadd iktar konkret illi minn wara jagħti dik it-tqassima niffieda lejn l-attakk. Il-ballun imwaħħal ma' saqajn plejer huwa dak il-ballun, dak il-plejer illi diffiċli ħafna toħodlu l-ballun għax ikun tekniku. Jew inkella għax ikun iffortunat ħafna u jkun diffiċli li toħodulu għax il-ballun isu jeħel ma' siequ. Għandek il-ballun qasir huwa dak ix-short pass u xek bl-Ingliż, il-ballun qasir, waqt il-ballun twil huwa l-oppost. Xi ħadd li jdur bil-ballun għandek dak il-moviment u xek li qiegħed idur bil-ballun, qiegħed jaqbes plejer jew qiegħed min-naħa tax-xelluk idur għan-naħa tal-lemin u jibqa' għaddej. Dawwar il-ballun spjegajna l-ewwel li għandek espressjoni bħal barmu għal ġewwa, għandek dak it-tidwir, dak l-element ta' falz anka fil-ballun. Xi ħadd li jfittex il-ballun huwa persuna li ma jinħebiex, imma xi ħadd li jinqala l-ballun ara xi ħadd li ma jistaħbiex imma jipprova jagħmel dak il-moviment biex il-plejer jaqsamlu. Ara x'il-ballun semmejnija, xi ħadd li jiltaqa' mal-ballun mhux xi dejt di ta' jum San Valentino ħan iltaqa' miegħu, imma xi ħadd li jiltaqa' mal-ballun huwa dak il-persuna illi jagħmel dawk il-passi l qudiem biex jantiċipa, mhux joqgħod jistenni ħara, imma bil-kontra, iltaqa' miegħu. Espressjoni tematizzati oħra fuq il-linja għandek fetaħ mal-linja, għadda mal-linja, ħarab mal-linja, ħarat il-linja, lab bejn il-linji, lab mal-linja, il-linja difensiva, qabes il-linja, għala l-ballun minn fuq il-linja, jew għala minn fuq il-linja. U hawnhekk ara qed naraw li l-espressjoni marbutin mal-linja jistgħu jiġu miġbura flimkien. U għalfejn qed insemmiha di, għaliex konxju wkoll mill-fatt li f'din it-taħdita wkoll żgħażagħ illi qegħdin jagħmlu jew qegħdin ifittxu forsi l-qudiem illi jagħmlu ġabra ta' xi espressjonijiet f'qasam partikolari. Hemm ħafna modi ta' kif jistgħu jinġabru fl-aħħar mill-aħħar u ħafna modi wkoll ta' kif jistgħu jiġu ippreżentati dawn l-espressjonijiet. U jew jistgħu jinġabru f'ordni alfabetika. Jew jistgħu jinġabru wkoll skont it-tema. Tema pereżempju naf tal-linja, tal-ballun, jew it-tema tal-ħidma u xekk bħal azzjoni maħduma, ballun maħdum, ħadem, jew ħadem bil-ballun, jew ħadem mingħajr ballun. Għandak il-plejer u xekk li qed jagħmel ħafna moviment imma il-ballun ma jkunx f'saqajh. Ġifieri jiġri biex il-ballun jasal għandu. Għandek il xi ħadd li jaħdem gowl, ħadem gowl, ġifieri kien kreattiv, ħadmu. Ħadem għall-ballun, iġġieret u stinka, xi ħadd li jaħdem għat-tim huwa dak il-plejer li ma jagħmilx għal għajnu imma jaħdem għall kollettività tat-tim u logħba maħduma. Minħatija jiena dak li kelli xi ngħidilkom, it-tisfira finali hawnhekk għadha ma saffarx, referi ma saffarx għaliex Janna qed tgħidli hawnhekk illi min jixtieq jista' isaqsi wkoll xi mistoqsijiet u nwieġibkom bil-qalb kollha. Grazzi. Grazzi ħafna Kate, Iva, sanna ħina d-diskuħon. Il-professor Adrian Grima ħallilek komment għallek din it-taħdita ta' Kate hija eżempju perfett ta' tradizzjoni orali. Jiġifieri tal-lingwa li żviluppat fom il-poplu imma ma tantx stabbilixxiet ruħha fil-lingwa miktuba. Din hija wkoll tradizzjoni verament ħajja li kontinwament tiġġedded. Ekku, fil-fatt, jekk nista' nżid ħaġa grazzi Adrian, u naqbel perfettament miegħek li dawn l-espressjonijiet
inġabru minn fomm il-poplu, ġifieri jiena ma qatx noqgħod nidħol fuq il-metodoloġija tal-espressjonijiet miġbura, ma kellix biżejjed ħin biex insemmi din ħaġa, imma laqgħet issemmija prof, nistgħu ngħidu illi l-espressjonijiet jiena ikkonfermajthom u ġbarthom mill-mixtliet, minn nurseries tal-futbol. Ġbarthom mill-iskejjel. Jiena nnifsi kont nilgħab il-futbol, ġifieri kont immur nieħu gost, ninżel ir-raħal Santa Vendra u nikkonferma l-espressjonijiet ma' sħabi, mal-coaches, mal-players illi konna nilagħbu flimkien, mal-players illi ma bqajtx nilgħab magħhom. Provajt kemm jista' jkun inżomma ħajja kemm nista'. Ġifieri mhux għax espressjoni hija tal-kodba inkludejta u għax espressjoni smajta fit-triq, jew smajta minn player, jew smajta minn xi ħadd li mhuwiex tas-sena tal-iskola, mela jiena ma nkludejtix. Anzi, fil-fatt anka fittixt f'dawn il-blogs ta' dawn il-clubs illi ma jkollhomx kidba tajjeb, ngħiduha kif inhi, il-kidba tagħhom ma tkunx tajba, imma jkollhom il-passjoni. Għaliex kull ġimgħa jitellgħulek ir-rapport tal-partita, kemm tan-nurseries, tal-mixtliet u kif ukoll anka tat-tim tal-kbar. Dawk kienu għalija riżorsa enormi biex niġbor l-espressjonijiet. Ma qbadx qomt fil-għodu jiena u ngħid tara din niftakara ħan niżilha għaliex kif nafu xi kultant ngħidlek semmi li 20 qawl. Naħseb kulħadd jafu 20 qawl imma jekk taqbadni fuq seq waħda bħalissa ngħidlek niftakar 5, niftakar 10. Allura meta inti tismagħhom minn fomm il-poplu, tiddokumenthom u dik hija tradizzjoni orali. X'inhu Malti? Inti semmejt x'inhu Malti hawnhekk u dik hija dilemma kbira u x'hekk jiena fit-taħdita Ricardo għamilt aċċenn illi kliem li huwa speċifiku bħal goal, bħal player, bħal cross, bħal foul, dak huwa Malti. Għandna bżonnu fil-lingwa u għandna nħadmuh. Imma mbagħad naħseb niġu xi kultant naħseb ħan irrealizzaw waħedna illi ċertu kliem illi m'għandniex għalfejn indaħluh. Ma nagħtuhx il-libertà li niftħulu l-bib galor, niftħulu l-bib beraħ, għaliex jekk għandna tagħna nippruvaw ma mmorrux kif kien jgħidilna il-prof Mifsud jekk qiegħed isegwina nsellimnu minn hawn, m'għandix għalfejn immur għand il-ġar jekk tiegħi jaqdini tajjeb u x'hekk. Hija espressjoni li inħobb nikkwota anka fil-qasam tagħna. Allura jekk ikollna diffikultà ta' x'espressjoni tħanużaw, jekk għandix nuża kelma mill-Ingliż jew le, id-deċiżjoni suppost għandha tiġi waħedha, għandha tiġi naturali. Jekk m'għandix kelma għalija, mela indaħħalha fil-lingwa u ħassir Maltija. Hawn min jgħidlek il-kelma ground nista' nuża, ta' żgur li tista' tuża l-kelma ground. Ħanoqgħod nipprova ninqeda bi kliem ieħor jew inkun daqsxejn hekk bombastiku biex ma nużax ground. Ma naħsibx li huwa l-każ tal-każ. Ekku, xaħat li xutja biż-żewġ saqaj kif għamilt ċenna li inti tista' tintuża wkoll f'qasam differenti. Imma mbagħad ma nistgħux noqogħdu ngħidu wara mela xi xutja jew jilgħab b'żewġ saqajn tintuża f'dak il-qasam mela neliminawha mill-futbolu għaliex mbagħad naħseb tkun qiegħed taqta' ħaġa biex qisek takkomoda lil ħadd ieħor. Jekk tintuża f'kuntest ma naħsibx li n-nies jew min qed isegwi l-futbol jgħidlek ara da x'għadu kif uża. Ma naħsibx li huwa l-każ. Noqogħdu ftit attenti għaliex nifhem il-ġurnalisti nifhimkom ħafna fil-fatt meta konna naħdimna flimkien Ricardo. Niftakar li l-sieħbi Sandro Mikallef kien qalli li ma nħossniex komdu nuża l-espressjoni ħareġ għal friefet. Għaliex meta kontu żajta kien ġi plejer u qalli ngħidlek x'noħroġ għal friefet ħada ħażin. Għax vera qed tinkieħ imma dik hija l-espressjoni li tintuża. Allura noqogħdu ftit attenti jekk hawn minnu sensittiv nippruvaw nevitawha forsi f'kuntest lokali. Imma jekk qed nikkummenta logħba futbol jiena innaf tal-kampjonat Ewropej bejn fil-Polonja u l-Iżvezja. U ħatuża
għal goaler tal-Iżvezja, ma naħsibx li ħadd jiġbidlek l-attenzjoni. Imma xi kultant inkunu sensittivi wisqu. Ejja nipprezzaw kemm għandna Malti sabiħ, kemm il-lingwaġġ tal-futbol qiegħed jaqdina f'dawn l-espressjonijiet u m'għandniex għalfejn noqogħdu nibżaw jew nirrekorru dejjem għall-Ingliż jew għall-kummentarju Taljan. Għax wara kollox għandna tagħna u dak li provajt nuri hawnhekk jiena fil-ftit ħin li kelli, li l-espressjonijiet jaqduna tajjeb. Ekku Rita, veru, goalkeeper fl-Ingliż jew keeper, waqt il-kelma goaler hija kreazzjoni tagħna mhux hekk. Hija maħluqa mis-suffist tan-nom tal-aġent mill-ER mhux hekk bħal m'għandek il-waiter, bħal m'għandek il-player, il-midfielder, il-boxer, id-dealer mhux hekk tal-karozzi jew id-dealer fil-poker, fil-casino. L-istess ħaġa l-kelma goaler, huwa dak il-persuna li jilgħab fil-lasta. U Rita interessanti wkoll li fl-Arbi għandhom il-kelma ħares għal-goaler, għaliex qiegħed iħares il-lasta. Aħna stajna morna għal-nom tal-aġent ieħor, naf il-ħarris. Imma il-Maltin ma ħassewx li għandhom jużaw dik il-forma semitika bħal jinnaf għalliem jew għawwiem, imma marru għal nom tal-aġent li ġej mill-Ingliż, il-goaler. Ekku, ġifiri, l-eżempju tal-frifet kien qam każ minn Ricardo l-għawa ġurnalist jafa xiex qed ngħid hawnhekk. Kien hemm ġurnalist Malti fejn uża din l-espressjoni u il-goaler tat-tim illi uża kontrih għal ma ħax gost biha u literalment kienet qamet żgħira għalina hija kbira li qed nippruvaw inkunu kreattivi bil-lingwa mbagħad tiġi penalizzati, ġifieri fil-waqt li nifhem lil Ricardo, irridu nippruvaw ukoll nifmu lil min huwa sensittiv. Jiena li kieku nilgħab plejer u xi ħadd jgħid li għamil xi ħaġa ħażina u juża li espressjoni tankejja, ħaqni, m'hemmx tagħmel, imma mhux kulħadd huwa sensittiv l-istess. Jiġifieri s-suġġeriment għalik Ricardo huwa li jekk naraw illi jagħtaw nies players, goalers, ikunu xie jkunu li huma daqshekk sensittivi, dawn l-espressjonijiet tankejja nippruvaw nevitawhom fil-kummentarju tagħna. Kif rajt jiena semmejt ħafna espressjonijiet li smajthom kemm meta mort nisma' il-lobiet fil-ground ta' qali u l-hips u l-akkordin, insomma, mhux dejjem kienu attrezzati għal-kitba. Fil-fatt, waħda mid-dispjaċiri tiegħi li għandi jiena li l-espressjonijiet vulgari li għandhom x'jaqsmu mal-futbol ma nkludejthomx. Ħadd deċiżjoni li ma ninkludihomx. Forsi l-fatt li jiena li ma affettwata għaliex ma rridx li l-ktieb li jista' jaqa' f'idejn l-istudenti ikollhom aktar aċċess għalihom. Imma llum jiddispjaċini, llum ngħidha buċċi minn quddiem jekk tfittex dizzjonarju inti u tfittex jinnaf xi parti tal-ġisem ta' bniedem illi forsi hija daqsxejn tabu fil-lingwa, dizzjonarju jtijilek, ġifieri dak kien wieħed mid-dispjaċiri tiegħi. Imma kif qedlek fej taħseb illi ħajkun hemm xi ħadd li jieħu għalih nippruvaw ma nużawhiex u forsi nużawha f'kuntest barrani fejn ħadd ma jieħu għalih jekk nużaw xi tip tankejja fuq ħadd ieħor. Ma kontx nafa interessanti era illi il-kelma goaler ukoll hija mifruxa f'lingwi oħra, ma fil-futbol ma jidhirlix kif qalet Rita illi tintuża goaler, ma jużaw keeper u goalkeeper. Ma kellix l-opportunità li nirriċerka dawn l-espressjonijiet anke ma fil-qasam femminili.
forsi dak iż-żmien mhux għax ma kienx jeżisti il-kamp femminili, imma llum ħa iktar spinta il-qudiem. Imma interessanti huwa li nistgħu nistudjaw diversi affarijiet. Jien naf jekk naqbdu l-ġens tal-lingwa. Jien l-kelma player, coach, corner, huma aġġettivi li jieħdu l-aġġettivi fil-maskil, fil-femminil, huma invarjabbli. Ġifieri nemmen li r-reġistru tal-futbol irid jiġi studjat ħafna aktar il-qudiem. Issa jekk forsi għandna xi mara li tista' tgħidilna kif jieħdu gost li jirreferu għalihom, jieħdu gost li jgħidulhom jien naf bħala difensur, jekk għandna l-kunċett ta' difensur. Hija difensur jew jgħidulha defense reach le ma naħsebx, ġifieri naħseb hemmhekk tiġi difensur. Imma qed naħseb f'dal-mument, ġifieri fil-każ anke nerġa' niġbor ftit espressjonijiet hekk in ġenerali u nara ftit kif jingħadu. Imma ma nafx inwieġbek hekk bħalissa. Alright, mela, Janek, tajni hawnhekk illi peress li l-mike mhuwiex jinstema' tistgħu tiktbu l-kummenti jew anke titkellmu direttament, u hekk. Eżatt, min irid jista' juża ċ-chat kif qed tagħmlu u anke tistgħu titkellmu mill-ewwel intom u nisimgħukom xorta. Ma nafx kux hekk int nistema'. Grazzi ħafna Kit ta' din it-taħdita interessanti. It-taħdita li jmiss hija ta' Etienne Camilleri dwar ir-riċerka tagħha fuq l-għana tal-fatt fit-tieni nofs tas-seklu 19. Se ssir nhar it-tnejn 28 ta' frar fis-6 ta' filgħaxija kemm il-librerija tal-Fakultà tal-Arti kif ukoll permezz ta' Zoom u Facebook.